Il-Forti Santi jirmu kien l-iktar post li ġi attakkat mill-Ottomani matul l-assedju l-kbir tal-1565. L-ewwel attakk fil-fatt kien seħħ fis-27 ta' Mejju. Dak iż-żmien il-Forti Santi jirmu kien difiż minn madwar 950 soldat u kavalliri, però sakemm spiċċa l-assedju b'kollox hawnhekk mietu mal-1200 mid-difensuri ġifieri Maltin u kavalliri fil-waqt li l-Ottomani tilfu ma' 8,000 ruħ biex jattakkaw din il-fortizza. Fil-fatt l-Ottomani kienu ħasbu li din il-fortizza ħataqa fi ftit ta' ġranet peress li kienet ħafna iżgħar u inqas difiża milli llum il-ġurnata, però bis-saħħa tad-difiża li jagħmlu hawnhekk il-kavalliri u l-Maltin, il-fortizza rnexxiela tirreżisti għal kważi xahar, meta fil-fatt imbagħad ġiet maħtufa mill-Ottomani fit-23 ta' Ġunju. Propju hawnhekk f'din il-kappella, il-kappella ta' Sant'Anna fil-Forti Sant'Irmu, kienet saret l-aħħar difiża mill-aħħar ftit ta' kavalliri li kienet fadal hawnhekk waqt l-assedju l-kbir. Fil-fatt, waqt li l-Ottomani bdew jeħtlu fil-fortizza fl-aħħar attakk, dawn il-kavalliri nġabru hawnhekk u mietu mewta ta' eroj fej ħarġu jiġġieldu kontra il-mijiet ta' soldati Ottomani li bdew jattakkawhom lura. Futur lil passat tagħna.